الفلس محلول من طال امشي نروح نمشي نروح امشي على شاك امشي على كم نجيبوا خانه
tal-musik tagħha. Kun il-mistieden veru tagħna il-ħabib mixtieq li jżur il-darna. Kun il-ħabba li taqadna l-kol flimkien u dawl il-permezz tiegħu kull membru jgħix is-sejħa u l-missjoni tiegħu. U għal ħanina nessaqna lejn irdilna, neħli minna d-djufijiet tagħna u qawwi fina tfid it-tama u l-ħabba. Ħadkun qalbek għajn kbira li tmixxi faraġġ fil-mar u barka f'kull inkwiet. U qalb ta' Ġesu għandna qiem lill-familja tagħna u lill-familji kollha li għafdaw fih. Għal benefatturi ħajjin u mejtin tagħna u ta' din il-parroċċa niftakru b'mod speċjali f'dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għenu biex din il-festa setet tirnexxi. Missiena li inti fis-smawiet inqaddes ismek tiġi saltnatek bi kulli tritin kif is-sema hekk fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzja bimija kolejnija 𝐒�ґ fost in-nisa u jmirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li livenu lill-Ispiritu Santu. Għaddihom lejn il-mistriq għalejja. Jistri huma fis-sbieħ. Amen. Amen.